Wara snin ta' battalji kontinwi għaliex il-ħakkiema tagħha ma kinux jirrikonoxxu l-ħelsien tagħha, illum Joanne Xiberras Edwards qed tiċċelebra s-7 anniversarju ma' żewġha. Din is-sena, l-anniversarju ġab miegħu imħabba kbira fil-forma ta' Ben. Ben huwa tfajjel Indjan ta' 4 snin li nġib fil-familja ta' Joanne u Kirsten ftit tal-ġimgħat ilu. Tkun eċitata, fimt? U meta ħareġ mill-kamra tal-orfin u l-kbira tal-ħom għaltlu l-mama u l-papa mallu fetaħ idejh u ġi jintrefa fuq ita. Kienet xi ħaġa emozjonanti. Tkellimtni 7 snin ilu, jiena kont mingħajr identità. Illum il-ġurnata għandi familja. Joanne kienet ħalfet li wara snin tilgħu nieżla l-qorti biex tibdel l-identità ma terġax tirfes l-adba tal-qorti. Ħalfa li issa kisret minħabba Ben. Kontet jiena ma nixtieqx nerġa' nidħol il-qorti, ma kelli nerġa' ngħaddim il-qorti minħabba dal-Anġlu. Tajjeb, bżajt ngħid il-verità għax l-Indja huwa pajjiż differenti minn Malta. Allura tibda tgħid x'ħajdulek, x'ħajkun ġej fuqek, fimt? Tibża x'jiena ma rid naħbi xejn mill-passat tiegħi. Spjegat kif l-aġenzija tagħha kienet ta' Wens tul il-proċess kollu. Irċivejt telefonata li kellna meċċ. Dak il-ħin laqas kont naf x'inhu jiġri, ngħid il-verità. Kelli n-nies biż-żebba ma' xaru, għaxina hairdresser, u l-għamiltilhom il-haircut, u l-qasamiltilhom il-blow dry. Laqas nista' diskrivi l-ferħ li tħoss meta taf li hemm xi ħadd li jista' jkun tiegħek. U minkejja li ilu biss ftit ġimgħa ta' Malta, Ben diġà beda jissaħħar wara l-sienna. Hobbok, idla Iva, nikol, nixrob. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.